Il-ġimgħa li għaddiet il-Kummissarju għas-Saħħa fih dan l-Uffiċċju tal-Ombudsman ippreżenta r-rapport tiegħu lill-Gvern, rapport li jixtar is-sitwazzjoni preżenti fil-qasam tas-saħħa f'pajjiżna. Skont il-Kummissarju għas-Saħħa minkejja l-progress li sar f'xi oqsma, hemm setturi importanti oħra li s-soluzzjonijiet għalihom lanqas biss hemm ħiel li jibdew jissolvew. Fost dawn isemmi protokolls li ħoloqhom il-Ministeru stess fi kliemu illegalment, tibdil fil-policies u nuqqas ta' provvediment ta' mediċini ta' ditti speċifiċi. Il-Kummissarju jirreferi għan nuqqas tal-Ministeru li jirrifondi spejjeż lil pazjenti li jkunu xtraw mediċini minn butom u li kellhom dritt jieħdu l-flus lura mingħand il-Gvern għalihom. Skont il-Kummissarju dawn il-kwistjonijiet ilhom pendenti mill-2013 u jgħid li nuqqas tal-Gvern li jsolvi dawn il-kwistjonijiet hija problema serja ħafna. Dan għaliex il-Ministeru naqas li jsib soluzzjonijiet li kellhom ipattu għad-diskriminazzjoni u l-illegalità li ħoloq il-Gvern stess. Il-Kummissarju tas-Saħħa ilu jsus wara l-Gvern dwar dan sa mill-2013 u fl-2015 kien għadda rapport iddettaljat lill-Ministru tas-Saħħa, il-Prim Ministru u l-Parlament. Minn barra mediċini oħra l-Kummissarju rrefera għal kwistjonijiet pendenti ta' diskriminazzjoni fejn jidħlu saħansitra il-mediċina għal kura tal-kanċer. Madankollu wara li l-Uffiċċju tal-Ombudsman reġa' ġibet l-attenzjoni tal-Gvern għal dan kollu, fir-reazzjoni tiegħu il-Gvern qal biss li l-proċess mhux diskriminatorju u li huwa approvat minn kumitat stabbilit mill-lat dwar is-saħħa. Fil-konklużjoni tiegħu l-Ombudsman jisħaq li hu jagħmel xogħlu brida tajba u sabiex id-Dipartiment tas-Saħħa jifhem fejn qed jonqos. Madankollu l-Ombudsman ikompli jgħid li l-Gvern mhux talli qed jopponi tali bidliet talli mar passoltre u biddellat dwar is-sigurtà soċjali sabiex jagħmilha aktar u aktar diffiċli għall-pazjent biex jieħu dak li hu dritt tiegħu.